Senjuri, nselmilkom ġdid tal-li naqattu magħna l-programm Ribna. Illum ser nkunu qegħdin neddedikaw ftit minuti nitkellmu dwar il-miżuri soċjali illi nieda l-Gvern anke amministrazzjoni mexxija mill-Partit Laburista mill-2013 hawn dejjem tat priorità lill-aspett soċjali f'pajjiżna, partikolarment l-aspett tad-diżabilità. U llum infatti ftit minuti li ser nkunu qegħdin neddedikaw ser ikunu fuq dan is-settur, settur li dejjem ingħata importanza u anke l-investiment li sar fih kien dejjem investiment bla preċedent. Infatti llum ħankun iktar speċifiku, ser nkunu qegħdin nitkellmu dwar is-sensory rooms, l-aspett tagħhom l-għajnuna li jagħti partikolarment kemm il-familji u anke dawk in-nies, il-persuni li għandhom xi diżabilità partikolari, x'benefiċċji isibu permezz ta' dawn l-istess sensory rooms. Naħseb dan huwa commitment kommessi wkoll il-Partit Laburista fil-Gvern kemm dejjem ta' prioritajiet mhux biss lill-maġġoranza ma li joqtu lil kulħadd, imma jkun hemm prioritajiet ukoll li joqtu faxex żgħar fis-soċjetà. Dawk huma faxex li l-Partit Laburista kommessi li qatt ma jinsa jew inkella qatt ma jwarrab. Ħanħalli fidejn Olin għandu spjegazzjoni interessanti u dettaljata anke likom li qed isseguna. Forsi intom illi tafu xi ħbieb jew inkella raba li għandhom diżabilità, manka li ma tafux, tajjeb li tkunu aġġornati dwar dak li qiegħed injedi l-Gvern minn jum għal jum. Ħanħalli fidejn Olin spjegazzjoni ħafna iżjed fid-dettall dwar is-sensory rooms. Insegwu. Il-qasam tad-diżabilità jibqa' dejjem priorità l-Gvern Laburista. Il-kol nafu li kien Gvern Laburista li minn dejjem kien hemm biex ħoloq qafas tajjeb biex jiffaċilita l-ħajja ta' dawk in-nies milquta minn xi tip ta' diżabilità u lill-familji tagħhom, għax dik verament hija priorità. Illum se nitkellem dwar skema importanti ħafna għal min għaddej minn sfidi sensorjali. Qiegħed nirreferi għall-iskema Sensibility. Din l-iskema tipprovdi għajnuna finanzjarja sa' 6,000 euro biex tajn li l-ġenituri finanzjaw l-installazzjoni u t-tamir ta' kmamar multisensorji għal dawk bi sfidi sensorjali. Hemm diversi kundizzjonijiet li jibbenefikaw minn dawn is-sensory rooms fosthom u l-kundizzjonijiet tal-awtiżmu. Imma forsi wieħed jistaqsi x'inhuma sensory rooms. Dawn huma spazji mamra b'mod speċjali biex jaqdu firxa ta' kemm sejħa stimoli biex jgħinu lill-individwi jiżviluppaw u jimpenjaw is-sensi tagħhom. Dawn jistgħu jinkludu dwal, kuluri, ħsejjes u aromi, kollha f'ambjent sikur li jippermetti li l-persuna tuża u tesplora u jinteraġixxi mingħajr riskju. Tajjeb li tkun taf li l-għajnuna finanzjarja hija bbiżgħata fuq valutazzjoni magħmula minn occupational therapist. Dan il-professjonist jipprovdi rakkomandazzjonijiet infassla apposta fuq bażi individwali u fuq l-ħtiġijiet ta' dik il-persuna b'mod individwali. Tajjeb li tkun taf li l-applikazzjonijiet jistgħu jiġu sottomessi minn xi ħadd li jiġi mill-persuna li se tibbenefika jew inkella minn rappreżentanti legali tal-persuna interessata. Interessanti l-fatt li la darba eligibbli ma jitqis id-dħul tiegħek lanqas it-test tal-mezzi. Dan għaliex Gvern Laburista dejjem jemmen fit-titjib fil-livell tal-ħajja tan-nies. Grazzi Olin ta' dik li spjega minn naħa tiegħi ma baqa' li xejn iżjed xi nżid ħlief li nirringrazzja lilkom talli issegwu dan l-istess programm it-tnejn sa ġimgħa fis-7:15 filgħaxija għal ftit minuti kollox, konċiżi u diretti dejjem però nippruvaw nagħmlu l-almu tagħna biex naġġornawkom dwar dak kollu li qed jiġri madwarna, anke partikolarment b'miżuri u inċentivi li jkun qiegħed injedi l-Gvern minn jum għal jum. Għalissa nirringrazzjakom talli kontu magħna, neħġieġkom tibqgħu issegwu l-istazzjon 1 minn hawn ftit minuti oħra nagħtu bidu għall-aħbarijiet.